Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. For the love of food, golden drop. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Orienta. Illum waqt Knockabout Sicilia ħanħodkom f'belt mill-isbaħ. Belt li hija meqjusa ġawra fis-Sqallija, arkitettura barokka, art pavimentati u mhux l-ewwel darba li diretturi ċinematografiċi għażluha bħala l-belt fejn jaħdmu l-film tagħhom. Illum mhux ser nkun qiegħed waħdi, miegħi ser ikolli attriċi u xandara li fi żmien stretta kulħadd kien jafa bħala Stella. Nilaqakom għal Knockabout Sicilia, illum ħammorru Noto, wieħed minn dawk iċ-ċentri storiċi li kif tasal mill-ewwel issir tħobbu. Wieħed minn dawk iċ-ċentri storiċi li waqt li tkun qed tippassiġġa litteralment tħossok li qiegħed fuq set ta' xi film. U llum mhux qiegħed waħdi. Għandi miegħi lil, ejjew miegħi. Ħadd ħlief Stephanie Aġus. Lesta biex immorru Noto? Lesta ħajjieħan suq. Le, mek posti, joħroġ minn hemm. Owejja. Le, mhux għax ma nafdakx, imma naħseb li aħjar insuq jiena. Id-destinazzjoni tagħna llum hija Noto. Iċ-ċentru storiku ta' Noto huwa sit ta' wirt dinji tal-UNESCO li juri arkitettura barokka mill-isbaħ, bini tal-lowni d-deb u toroq mill-isbaħ li joħorġu seħer u sinifikat kulturali etern. Steph, fara naqra fej ġejna. Xi ġmiel. Din hija Noto. U għaxejn tħares warajna x'għalik m'għandix ġelati. Le, anzi għandi għadmi jibsa lik. Nistennu l-ġelat minn flok. Le, l-għadma jibsa. Hawnhekk f'din il-kaxxa għandha 5 tiħiel li kollha kemm huma ħajoħduk f'postijiet mill-isbaħ ta' Noto. Interessanti. Siti storiċi, naqa storja mhux ħażin, hemm minnhom li ħajoħduk fl-għoli, hemm minnhom li ħajoħduk fil-baxx. Fil-baxx ġaqedan, aħjar nażlu Taħtażel tal-għoli. tal-għoli. Kull post li tmur trid tieħu selfie bħala prova li rnexxielek tasal fid-destinazzjoni. Tgħid ħarnexxielek taqgħadhom il-5 l-oħra. Mela, ma rnexxilix għala. Spera. Għala le, daqshekk Hawnhekk. diffiċli. Fidejja għandi l-ewwel ħiel, anzi niċċaqalqu minn hawn mor naqrawha. Qabel jitlaq il-ħin, irridu naqraw l-ewwel ħiel. Mela, ħanaraw. X'ħajdlek? Stenna ġondi naqa paragrafu twil. Jien ġawra ta' kull Siċiljan b'veduti sbieħ jien namlek ferħan bid-dija demma tal-kuruna tiegħi. Selfieħu kulħadd miegħi, barkati u kolonni jien splendur barokk. L-isbaħ kampnar l-indoq ma' kull tokk. Min jien? Il-kam għandek ħiel ejja mill-ewwel ħadd. Le naf li qampina hu. Eżatt, qampin qed jgħidlek li hemm il-veduti, ġifieri x'imkien fl-għoli rridu mmorru. Toqgħod fil-oli. Jien ngħid li rridu mmorru fil-għoli. Okej, immorru fil-oli, mela kampnar, jekk forsi d-doq nimxi mal-ħoss. Isma' fejn jaqblilna mmorru inti taħseb bħala direzzjoni? Dritt, ċentru. Immorru fiċ-ċentru? Yes. Tlaqna nsaqsu nisemmek? Tlaqna. Saqsi. Viva Italjan, skuża. Dove il Belvedere, per favore? Ok. Grazie mille. Tara! Sibnieħ l-ewwel wieħed. Yes. Ma trid tieħu selfie qabel nitilgħu. Ejwa, ħanieħdu hekk ħalli ġiden.
Il-Belvedere del Campanile di San Carlo joffri veduta mill-isbaħ tal-belt ta' Noto. Il-Knisja nfisha tmur lura s-seklu 18. U l-kampnar prominenti ta' din il-Knisja jista' jitqis monument għaċ-ċentru storiku ta' Noto. Fl-1693 il-belt ta' Noto intlaqtet minn terremot qawwi li ġarraf kull binja li kienet teżisti. L-arkitett Bravo Rosario Gagliardi ħadem sfiq sabiex wara l-ħerba li ħalla terremot reġet inbniet din il-belt ikonika għal sqallija. Stef, ma fxek taqbilx miegħi, imma it-toroq ta' Noto tant huma perfetti, tant huma elaborati l-arkitettura sabiħa. Kważi jtina l-impressjoni li qiegħed ġo xi set ta' xi film. Vera, sewet tajt. Wisq sabiħ. Ħafna, anka kif kollox jgħat flimkien u titlaw fuq jirnexxilek tara kollox f'daqqa. Stef, wasal il-ħin biex naqraw il-ħin li jmiss. Yes, tlaqna. Ħanaraw. X'inhu ġej? Il-ħina tiqafas. Mela. Fil-qalba ta' Noto ferm prominenti jien. Post fejn l-atturi jibrillaw imma l-biljetti jridu jinxtraw. Spettaklu drammatiku u jfeċ l-applaus. Min taħseb li jien? ċaqlaq Maus. Min taħseb li hu Maus? Teatru żgur. U nużaw it-tattika tal-ewwel insaqsu n-nies. Nistgħu. Ħansegwi li ma naħa taħseb għandna mmorru. Li jkunu joqogħdu għaw, nissa morru lemu. Morna lem xejn naraw xi ħaġa ġdida. Fidejk. Jara, għaw it-train, nitilaq fuq it-train u nsibu. Iwa, Teatro. tlaqna. Il-Teatru Komunali Tina di Lorenzo ġie mibni fis-seklu 19. Huwa msemmi wara l-attriċi lokali Tina di Lorenzo, li tanti ċelebrata għal kontribuzzjoni tagħha għat-teatru Taljan. Dan it-teatru jinkorpora eleganza neoklassika, b'arkitettura splendida u tiżjin rimarkabbli. Dan it-teatru huwa xhieda tad-dedikazzjoni ta' Noto lejn l-arti u l-kultura wara li rnexxiela salva mit-terremoti u sfidi oħra matul is-snin. It-Teatru Komunali fih ospita diversi wirjiet minn opri sa drammi li kontribwixxew b'mod sinifikanti għal wirt artistiku vibranti ta' Noto. Għandi bżonn l-attenzjoni tat telespettaturi żgħar ta' Knockabout Sicilia biex jipparteċipaw f'kompetizzjoni li għandna flimkien ma' United Colours of Benetton. Irridu naraw ir-ritratti tagħkom bil-kostumi tal-karnival. Ibatuli r-ritratt permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook tiegħek u imbonici.tv. Jekk intom tkunu rebbieħa grazzi għal United Colours of Benetton ħaterbħu rigali sbieħ. Qed nistenna minn għandkom. Nilqakom lura għal Knockabout Sicilia qiegħed ma' Steffa Ġus f'Noto fiċ-ċentru storiku Kaċċa l Teżoro. Wasalna l-ħin li jmiss fidejk Steff. X'ħajjejt il-ħin li jmiss? Fejn ħajħodna? Ħanaraw. Il-kuluri tiegħi mill-iktar vibranti. Karattru Siċiljan jien għandi. Platti, buqari u ornamenti tħares lejna s-serraħ il-menti. It-tafal jitrasforma dan il-perfezzjonist Sabatjano Karistija huwa l-artist. Mela nċi artist irridu mmorru. Mhux hekk. Ħaniltaqgħu mal-artist. Naraw naqra. Immorru lem jew law? Insomma, noħorġu mit-teatru. Noħorġu mit-teatru naraw.
Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. If it's bacon, it's Fior di Vita. This is the new Saeter Rona. At Continental Cars. Mimma, nutrienti u konvenjenti. Orienta. Is-siti ta' Natura 2000 huma postijiet ta' wirt imprezzabbli għan-nazzjon tagħna. Il-preservazzjoni ambjentali hija responsabilità ta' kull wieħed minna. F'dawn l-aħħar snin Ambjent Malta introduċiet ir-rwol ġdid ta' Rangers sabiex jissorveljaw b'mod viġilanti dawn is-siti billi jżommu mad-direttivi tal-habitat. L-Environmental Rangers ta' Ambjent Malta jagħtu priorità lil benesseri ta' dawn l-artijiet u jedukaw lil daw kollha li jżuru dawn is-siti. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal United Colors of Benetton. Mimma, nutrienti u konvenjenti. This is the new Saeter Rona. At Continental Cars. Orienta. Din hija Noto. U għaxet ħares warajna xalik m'għandix ġelati. Hawnhekk f'din il-kaxxa għandha 5 tiħiel li kollha kemm huma ħajoħduk f'postijiet mill-isbaħ ta' Noto. Nilqakom lura għal Knockabout Sicilia qiegħed ma' Steffa Ġus f'Noto fiċ-ċentru storiku Kaċċa għal Teżoro. Wasalna l-ħin li jmiss f'idejk Steff. X'ħajjejt il-ħin li jmiss? Fejn ħajħodna? Ħanaraw. Il-kuluri tiegħi mill-iktar vibranti. Karattru Siċiljan jien għandi. Platti, buqari u ornamenti tħares lejna s-serraħ il-menti. It-tafal jitrasforma dan il-perfezzjonist Sabatjano Karistija huwa l-artist. Mela nċi artist irridu mmorru. Mhux hekk. Ħaniltaqgħu mal-artist. Naraw naqra. Immorru lem jew law? Insomma, noħorġu mit-teatru. Noħorġu mit-teatru naraw. Ara fejnu. L-arti ta' ċeramika qiegħda fil-familja Karistija. Illum, meta tkun Noto, tista' tiltaqa' u tara l-kapaċitajiet ta' Sebastiano. Però fil-passat, kont tista' tiltaqa' ma' Vincenzo, li huwa missier Sebastiano. Dan huwa Sebastiano, iċ-ċeramist kreattiv li ssib fit-triq prinċipali ta' Noto. Sebastiano saħħaħ it-talenti tiegħu u kompla l-istudji fl-arti ta' ċeramika fil-belt ta' Caltagirone. Huwa msemmi ħafna għal kreazzjonijiet artistiċi tiegħu
Fost l-iktar xogħol rinomat ta' Sebastiano issib kokki mill-iktar kreattivi u vivaċi. Għan Sebastiano ssib ukoll xogħol ta' ċeramika kreazzjonijiet tradizzjonali sqallin. Ħudu l-parir tiegħi li meta tkunu noto tifqu waqfan Sebastiano u għodu ammirawh jaħdem. Steph, kurzita, meta tiġi f'post bħal dat iltaqa' ma' artiġan, x'ti preferi x-xogħol tiegħu li jkun modern, jew inkella tippreferi xi ħaġa iktar tipika? Iktar tipika, anka jekk ħatpoġġiha fid-dar, tħares leha u tiftakar fil-post. Issa qed tgħid mur ġo post u ma doqx l-ikel tal-lokal. Naqbel, naqbel eżatt. Wasal il-ħin biex naqraw il-ħin li jmiss. Mela, għal Nikolaki jien imsemmi, l-istil barok jiġri f'demmi. Il-galleriji u l-puġġamani jamluni prezzjuż u wisqani. B'disinji qishom bitzilla, il-faċċata tiegħi dejjem tibrilla. Fejn ħammorru? Palazz? Xi ħaġa li hum semmi għal Nikolaki. Xark, inti xark, bil-Malti, mhux bil-Malti xark, imma il-Malti ngħidu dik xark. Dik xark. Jien, xark żgħir. Palazz Nikolaki, f'liema direzzjoni? La qed inħarsu law. Immorru law. Tlaqna. Palazzo Nicolaci di Villa Dorata, f'Noto, imbena mill-familja Nicolaci, familja nobli fis-seklu 18. Oriġinarjament dan il-palazz kien imbena biex iservi bħala residenza grandjuża u oppulenta għal-familja Nicolaci li turi l-ġid u l-istatus soċjali tagħhom. Il-familja ikkommissjonaw il-bini ta' dan il-kapulavur barokk biex tistabilixxi l-prominenza tagħhom fil-ħajja kulturali u soċjali ta' Noto tas-seklu 18. Id-disin komplikat tal-palazz u l-karatteristiċi arkitettoniċi ekskwiżiti huma xhieda tal-ġid li kellhom din il-familja. Fatt kurjuż dwar din il-binja huma twieqi tal-mewt, sensiela ta' twieqi folozz li jżejnu l-faċċata li jissimbolizzaw rabta bejn il-ħajjin u l-mejtin. Steph, fatt kurjuż fuq il-poġġaman tal-gallerija ta' barra. Ovvjament żgur innu tajtu l-naħat isfel ikun isu minn fuq. Dawk kienu jagħmluh minn fuq minħabba lin-nisa, ovvjament f'dik l-era kienu kollhom id-dublet kbir u allura meta jiġu biex iserħu, ma jqgħodx ġibidilhom id-dublet lura, imma jkunu jistgħu jaqgħu weqfin. Illum ma naħsbuhomx dawn l-affarijiet, għax ma jagħmlux gallerija qasira li hija biex nara normali. Biex tara, jew jagħmlu l-aktar ġal menu. Il-ħin li jmiss, ħanaraw x'ħajjejt. It-taraġġ tiegħi wisq prominenti biex taraħ m'għandekx bżonn lenti. Tarġa titla' l fuq biex tasal għandi n-nifs misruq. Il-missjoni tiegħek waslet fit-tmiema. Sirt ħamra nar qisek rummiena. Iddedikat lil San Nikol, applaw ser taqla minn għandna l-kol. U ħajjirna xili nitla xħajtini applaus. U semmilek il-qaddis il-minut dedikat. U San Nikol. Allura rridu morru. Yes. Għan San Nikol. Isma, ħamsalaw, missjoni kompjuta. Owen, taħħar ritrat tejja. Bix-xira ma jedux Waħdu wadi. fl-imkien u għantu. Hey, int li jattara Knockabout Sicilia, għamel like il-page owenbonnici.tv u ipparteċipa f'kompetizzjoni li għanna miġuba lilkom grazzi għal Baroness, in-nomina l-maħbub jew maħbuba tiegħek. Sabiex ikunu r-rebbieħa ta' din il-kompetizzjoni u mbagħad ir-rigalli jintrebaħ gawduh fl-imkien. Qed nistenna minn għandkom.
Steph, il-kaċċa għal teżoru tiegħek waslet fit-tmiema. Irnexxielek issib il-5 tiħiel, tieħu 5 selfies, irnexxielek twettaqha kollha. Għandi fejn nagħmel album. U żgur, u b'5 paġni timla. Għalik għandna rigal żgħir grazzi għal Red Elmar, għalik għandna li fjen frott il-baħar tikkombinaħ mal-ingredjenti favoriti tiegħek żgur sar toħroġ dik it-toma perfetta. U lili jgħidli naqra meta ħaterġa' tiġi mejs għalija. Meta tgħidli jiena niġi. Għax il-kumpanija ta' Steph oġbitni wisq jiena. Grazzi ħafna Steph u l-kumplament. Lilkom il-telespettaturi ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi il-lejla wkoll niltaqgħu il-weekend li ġej għall-iktar Knockabout Sicilja u qabel inħallikom infakkarkom li għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' Flexis Fortify. Għandna bżonn naraw ir-ritratti tagħkom waqt li tkunu attivi waqt li qegħdin tagħmlu l-isport. Tibatuli dawk ir-ritratti permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi u mbonici.tv. Saħħa. Knockabout qiegħed jiġi mixjub lilkom grazzi għal Esprit. Koliox Authentic Greek Yogurt. This is the new Cider Rona. At Continental Cars. Ommima, nutrienti u konvenjenti. Orienta. Is-siti ta' Natura 2000 huma postijiet ta' wirt imprezzabbli għan-nazzjon tagħna. Il-preservazzjoni ambjentali hija responsabilità ta' kull wieħed minna. F'dawn l-aħħar snin Ambjent Malta introduċiet ir-rwol ġdid ta' Rangers sabiex jissorveljaw b'mod viġilanti dawn is-siti billi jżommu mad-direttivi tal-habitat. Xogħol ta' Ranger huwa li nipproteġu l-ambjent u li nedukaw in-nies fuq il-pjanti, l-annimali u l-bilanċi naturali fl-ambjent. Xogħolna jinqasam fi 3 setturi li huma patrolling, xogħol manwali u edukazzjoni. Bħala patrolling aħna nduru s-siti ta' Natura 2000 ħalli noqogħdu attenti naraw li m'hemmx atti ta' vandaliżmu bħal nirien jew off-roading fuq sajti protetti, ċertu attivitajiet bħal camping, off-roading u nirien huma legali. Imma f'postijiet protetti jistgħu jikkawżaw ħafna ħsara l-ambjent. Waqt patrolling parti minn xogħolna wkoll huwa li nirrappurtaw skart ħalli jkun jista' jinġabar. Bħala xogħol manwali għandna diversi xogħlijiet, inkluż li nneħħu pjanti invażivi, jiġifieri dawk il-pjanti li jkunu ġew minn barra, u li niġbru ż-żerrija ħalli nkunu nistgħu użaw għar-riċerki u jinżaraw ukoll f'siti tan-Natura 2000. Aħna wkoll bħala Ranger, parti oħra minn xogħolna hi li nosbru s-siġar u l-pjanti skont li jkun hemm bżonn. Eżempju fil-każ ta' Ar il-Frifet fejn aħna naqtaw partijiet mill-ħedera li tkun qed twaqqaf il-frifet il-lejl milli jidħlu u joħorġu. Matul is-sena aħna norganizzaw attivitajiet edukattivi ħalli jsir tindif fl-ambjent ukoll min-naħa tal-pubbliku. Wieħed jista' jiltaqa' ma' Ranger f'siti tan-Natura 2000 bħala hawnhekk is-Salina, l-Adira u anke postijiet bħal Arlapsi. Huwa fatt li n-natura fl-aqwa tagħha huwa ta' benesseri għal kull wieħed waħda minnha. Mellejja flimkien nieħdu ħsieb l-ambjent tagħna u nżuru dawn il-parks b'mod responsabbli.